Matul l-2017 il-Bord ta' Evalwazzjoni tal-Kuntratti Pubbliċi laqa 40% tal-appelli kollha li saru s-sena li għaddiet. Il-funzjoni ta' dan il-Bord huwa li jisma' appelli li jsiru minn kumpaniji li ma jkunux rebħu kuntratt pubbliku meta tkun ħarġet is-sejħa għal kuntratti pubbliċi. Il-Bord għandu s-seta li jordna li l-evalwazzjoni tal-aħjar offerta terġa' ssir mill-ġdid. Meta ppreżenta r-rapport annwali ta' dan il-Bord tal-2017 lill-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna, iċ-Chairman tal-Bord Dr. Anthony Cassar sostna li l-appelli totali saru fuq madwar 24% tat-tenders li ħareġ il-Gvern is-sena li għaddiet. Bej wieħed u ieħor nista' ngħidlek illi aħna l-appelli deru qudiemna kienu xi 70 miljun. Bażikament jirrappreżentaw approximately 24% tal-tenders li ħarġu. Waqt il-preżentazzjoni tiegħu, Dr. Cassar innota li kien hemm żieda ta' madwar 30% fl-appelli meta mqabbel mal-2018. Huwa attribwixxa dan għal żieda fit-tenders tal-Gvern, iżjed proġetti infrastrutturali kif ukoll żieda fl-għarfien dwar ir-rimedji disponibbli skont il-liġi tal-kuntratti pubbliċi. Qal li f'6 snin minn meta beda jopera dan il-Bord ingħataw iżjed minn 1000 deċiżjoni fuq kuntratti b'valur globali ta' 869 miljun euro. Hija ħaġa biex ngħidlek anticipata għaliex il-Dipartiment tas-Saħħa huwa l-iktar dipartiment li jkollu daily procurement requirements. Min-naħa tiegħu il-Professur Scicluna qal li dan il-Bord huwa importanti ferm biex ikun żgurat li l-fondi pubbliċi jintużaw b'mod għaqli u tajjeb. Mistoqsi dwar xi progress qed jagħmel pajjiżna sabiex jikseb ċertifikazzjoni mill-Manival dwar il-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus, il-Professur Scicluna qal li fost ir-riformi li tikkunsidra l-Gvern hija li l-Aġenzija kontra l-ħasil tal-flus l-FIU tikber u tkun tista' tieħu l-funzjoni tal-investigazzjoni mingħajr ma tinvolvi l-korp tal-Pulizija. L-FIU tikber u jkollha funzjoni ta' investigazzjoni, nifrankaw ħafna flus għax ma jkunx hemm repetition u double action. U allura nisperaw li dawn ikunu mezzi li jibdew għamlu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.